Chantel Ketkuti nqatlet fi frar li għadda b'daqqiet ta' sikkina f'Ħażabbar. Fil-qorti l-akkużat ma riditx tixhed kontra t-tifel tagħha qalet biss li kienet ilha taf lill-vittma l-madwar 16-il sena u s-sena l-oħra l-vittma u l-akkużat kienu argumentaw iżda Ketkuti kienet titlaq mid-dar u terġa' tmur lura. Dan kollu ħareġ meta fil-qorti tresqet Rita Borg, Justin Borg, li qed jiġi akkużat bil-qtil tal-eks sieħba tiegħu, b'ommu tinsisti li mhux lesta tixhed kontra binha. Il-qorti laqgħet din it-talba u l-mara tħallit ma tixid. Meta komplet il-kompilazzjoni xed ukoll is-sesswologu Matthew Bartolo li stqar li l-koppja kienu marru għall-ewwel darba fil-klinika tiegħu f'Ottubru li għadda. Sessjoni oħra saret f'Diċembru u oħra f'Jannar. Dan fil-waqt li kienu posponew xi sessjoni u li kellhom aktar sessjonijiet ibbukjati. Intant kien hemm uffiċjal mill-Lassa ta' Ħażabbar li spjega kif fis-seduta kellu jitressaq xut ieħor, iżda dan ma nstabx id-dar. L-akkużat Justin Borg qed jiġi mixli b'5 akkużi l-aktar gravi tkun l-omiċidju ta' Chantel Ketkuti li ma kasseħ fi triq is-santwarju għal ħabta ta' 8 ta' flaxija ta' 2 ta' frar li għadda. L-ispetturi Kerdzara u Ġowana Piskopo qed jixlu wkoll lil Borg li waqt il-kummissjoni tar-rejat kien fil-pussess ta' sikkina mingħajr liċenzja li kellu droga kokaina kif ukoll li kiser il-paċi pubblika. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb qed jidhru għal Borg.